konġunat kem ħadna gos dal-weekend għal darba farjajna ftit u ma għamilniex l-istess affarijiet tas-soltu. X'għamiltu mela? Is-sibt morna fl-istazzjon ta' attività nar ta' ħalfar fejn kien hemm attivitajiet tal-familja kollha. U l-ħadd żorna żewġ siti storiċi għax il-mużewijiet u siti kienu miftuħin b'xejn. Dax kien saru dawn l-attivitajiet kollha lura? Għax bħalissa d-dejja l-ġimgħa għas-servizz pubbliku u matula jiġu organizzati ħafna attivitajiet biex in-nies isiru jafu aktar fuq kif jingħata dan is-servizz. Qed isiru laqgħat u konferenzi, imma hemm ukoll avvenimenti fejn it-tfal u l-adulti jistgħu jieħdu gost u jitalmu fl-istess ħin. Ja ħasra ma nkont naf bihom qabel. U le ngħad fadallek fejn tmur. Il-ġimgħa għas-servizz pubbliku tibqa' d-dejja sa nhar il-Ħadd. U l-weekend li ġej se jkun hemm kunċert u ġurnata ddedikata lil-ħarsin tal-pjanti.